insellmilkom għal din l-intervista mal-Prim Ministru Robert Abela li ma' intervista qiegħda tixxandar live fuq l-istazzjonijiet One kif ukoll permezz tal-paġina ta' Facebook fuq il-Partit Laburista. Insellimlek, Prim Ministru, bonġu, nispera li inti tajjeb ukoll. Bonġu Kajli, nsellimlek, ninsab tajjeb u nsellem lill-poplu Malti u għawċi kollu. Kellek ġimgħa impenjattiva mhux ħażin bis-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew fi Brussell. Il-messaġġ ewlieni tiegħek kien li l-Unjoni Ewropea għandha tħares lejn Mediterran wieħed u mhux settorjalment. Biex nissimplifikaw ftit, din allura tinkludu wkoll is-sitwazzjoni bejn Malta u l-Libja u s-saga tal-immigrazzjoni? Gburi li jien Malti, gburi pajjiżi, gburi bil-poplu tagħna u kull fejn immut niftaħar li jien Malti. Dan kien il-messaġġ ċentrali, il-filosofija ċentrali li dħalt biha f'dan is-summit importanti ħafna illi iddibatta fost oħrajn it-tema prinċipali kienet it-tensjonijiet li hemm bejn il-Greċja u Ċipru fuq naħa u t-Turkija fuq in-naħa l-oħra. Kien summit illi tant kien jaħraq fl-ewwel ġurnata tiegħu illi bqajna għaddejjin sas-sigħat bikrin ta' filgħodu fost oħrajn ewlenija kienet il-pożizzjoni li ħadet Malta fejn domna niddibattu, domna nqajmu l-punti tagħna dwar x'viżjoni naraw għar-riżoluzzjoni ta' din il-problema. Sas-sigħat ta' filgħodu ħadna pożizzjonijiet kontrastanti ta' dialogu b'rispett naturalment mal-mexxejja Grik, mal-mexxej Grik, mal-mexxej Ċipriot, immaġinak imma kieku inti tidħol għal dibattitu bħal dan li bqajna d-dien sas-sigħa u nofs ta' filgħodu jekk mhux iżjed u tidħol bil-filosofija jew bil-ħsieb tgħid tistħi li jien Malti u ngħid li jien Grieg. Inċidentalment iddibattejna mal-Griegi f'dan l-episodju u għalhekk din l-importanza li f'negozjati bħal dawk li jkunu wibsin fejn inti għandek 27 stat membru. Aħna li żgħar. Ma għandek pressjonijiet li titkun sod, irid ikollok l-esperjenza, titkun taf x'qed tagħmel imma titkun sod li fuq kollox u prinċipalment tgħid li jien u akkosta kollox irrid nara li pajjiżi joħroġ b'saħħtu mid-diskussjonijiet. U iva, ħammur għad-domanda tiegħek tolqot il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Gbur illum illi inħabbar illi f'Settembru xahar problematiku għall-immigrazzjoni din is-sena, ġifieri f'Settembru li għadu kif għalaq, ma kellniex wasla ta' immigranti regolari wieħed f'pajjiżna. Xejn, f'Settembru irnexxielna nżommu l-wasliet kollha ta' immigranti lej pajjiżna. Il-bieraħ waslu 38 ruħ. Jidher illi huma mill-Marokk. Il-politika tagħna hija waħda ċara. Dawn it-38 ruħ iridu imorru lura lej pajjiżhom. Se nkunu sodi, bdejna diġà bil-ħidma tagħna flimkien mal-Ministru tal-Intern, dawn il-persuni iridu jiġu ripatrijati lej pajjiżhom. U għal daqstant hawnhekk nagħmel appell. Appell ċar lill-Oppożizzjoni issa li għandha kap tal-Oppożizzjoni ġdid, kap tagħha ġdid li minn hawnhekk. Insellimlu ejja ikollna politika komuni dwar l-immigrazzjoni regolari. It-tema ċentrali tagħha tkun li pajjiżna huwa full up. Jekk ma ħnissew waslu dak il-messaġġ, jekk aħna se ngħidu li pajjiżna jiflaħ iżjed, allura se nkunu fallejna. U għal daqstant dan il-messaġġ għandu mhux mill-Gvern biss, mill-Gvern, mill-Oppożizzjoni, mis-soċjetà ċivili. Pajjiżna full up, pajjiżna ma jiflaħx iżjed għal pressjoni ta' immigrazzjoni għalhekk hemm Unjoni Ewropea b'27 stat membru li bbażata fuq il-prinċipju tas-solidarjetà u dan kien il-prinċipju ewlieni li ħareġ minn dan is-summit li għadna kif irritornajna minnu is-solidarjetà li l-Unjoni Ewropea tipproteġi l-istati membri tagħha prinċipji ewlenin li qamu fid-dibattitu bejn il-Greċja, Ċipru u t-Turkija. L-Unjoni Ewropea tipproteġi l-istati membri tagħha. Mela dal-prinċipju ta' solidarjetà issa irridu nestenduh bil-fatti għall-immigrazzjoni. U nagħmel it-tieni appell issa lill-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista li huwa wkoll attivist ewlieni fis-soċjetà ċivili, faqda partikolari tas-soċjetà ċivili, illi warajh kellu wkoll persuna illi appoġġjatu membru parlamentari li appoġġjah illi ftit ta' xhur ilu ippruvaw jitfgħu lill-brigadier lil-numru ta' membri tal-Forzi Armati tagħna kif ukoll lili b'inkjesta illi kienu fetħu minħabba il-fatt li aħna konna ritornajna jew allegatament irritornajna numru ta' immigranti lejn il-Libja tippermettux dawn l-azzjonijiet iżjed. Tfixklux il-ħidma tal-Gvern biex iżomm il-waqfa ta' wasliet ta' immigranti. Ikku ma jkunx jagħmel sens li f'dan il-moment fejn qed jirnexxielna fatti konkreti nirbħu
din il-ġlieda illi ikollok fazzjonijiet tas-soċjetà ċivili, membri parlamentari min-naħa tal-oppożizzjoni, jew li l-kap tal-oppożizzjoni huwa membru f'dik is-soċjetà ċivili, li jinstigaw x'inkjest oħra għaliex dal-gvern qiegħed jieħu pożizzjoni iebsa. Pożizzjoni tagħna se tibqa' waħda ċara, jien se nżomm pożizzjoni iebsa fuq dan is-suġġett. Għaliex dik il-pożizzjoni ħadmet, rajna li meta ħadna miżuri tan-nofs ma ħadmux. Ejja nkunu fatwal, meta ħadna miżuri illi iva il-komunità internazzjonali selmitilna u kemm qed issalvaw ħajjiet u kemm qed iddaħħlu immigranti, selmitilna. Imma il-problema ġibnija fuq in-nistana. Meta ħadna approach li hu ibes iva kellna rapporti minn Amnesty International u minn kull imkien fej qalu għax Malta mhux taqdi d-doveri tagħha jien xorta nibqa' ninsisti li qed naqdu l-obbligi tagħna u ikkritikawna dawra tont. Imma ipproteġejna lil poplu Awċi u lil poplu Malti. Dik se tibqa' l-filosofija ta' dan il-gvern. U għal daqstant nerġa' ntenni dan l-appell. Ejja ħalli jkollna politika barranija komuni fuq dan is-suġġett li l-prijorità ewlenija tagħha tkun li pajjiżna ma jiflaħx aktar wasliet u m'għandniex nippermettu iktar wasliet immigranti irregolari f'pajjiżna. U biex nerġa' mmur lura għal dak li ġie diskuss fis-summit li inti ma tistax tara il-Mediterran f'compartments, f'biċċiet, il-Vant għalih waħdu, il-Libja għaliha waħedha, il-problemi ta' Ċipru għalihom, il-problemi tal-Greċja għalihom, il-problemi ta' Malta għalihom. Ma tistax tara hekk. U meta tħares lejn il-problema li bħalissa qed tolqot lil Ċipru u lil Greċja tara elementi komuni li qegħdin fil-Libja. Inkredibbli. U problemi oħrajn li ġew diskussi fis-summit, temi oħrajn li ġew diskussi fis-summit, li meta taqadhom flimkien tara li hemm issues li huma komuni. U għal daqstant l-appell tagħna anka f'dan is-summit li jerġajna minna bħala pajjiż bħala Malta kien ejja ma narawx il-Mediterran f'biċċiet, ejja narawha b'mod holistiku l-problema x'inhija u noħorġu b'soluzzjoni holistika li fil-fema tiegħi għalmenu f'dan il-mument mhijiex li nagħmlu sanzjonijiet fuq it-Turkija immejja nidħlu fi proċess ta' dialogu biex iż-żewġ naħat, it-tlet naħat anzi li hemm f'dil kwistjoni, inġibuhom flimkien. Imma l-istess irridu nagħmlu fil-Libja. Ma nistgħux aħna l-Libja nibqgħu narawha bħala problema, ejja naraw il-Libja bħala pajjiż li miegħu l-Unjoni Ewropea tista' tibni relazzjonijiet diplomatiċi tajbin kif irnexxinna nagħmlu aħna. F'dal aħħar 9 xhur irnexxinna nibnu mhux biss relazzjonijiet diplomatiċi imma relazzjoni ta' fiduċja mal-ħbieb Libjani tagħna illi sarfet f'mod tanġibli anka fil-mod kif ikkombattejna l-problema tal-immigrazzjoni. Imma hemm potenzjal ieħor. Ġew ma narax il-Libja jien biss bħala soluzzjoni għall problema tagħna tal-immigrazzjoni, naraw wkoll bħala potenzjal ta' investiment. Għan negozjanti tagħna nafu fl-2011 kemm negozji. Maltin kienu jgawdu mill-istess pajjiż. Eżattament. Nikkollaboraw ħafna flimkien. Ekku Kajli, ħafna Maltin investew fil-Libja u kellhom investimenti li kienu sejrin tajjeb u ħadu daqqa finanzjarja meta t-tensjoni politika eskalat. Issa qed naraw hemm dan is-ceasefire fil-Libja illi sejjer tajjeb nittama li hemmhekk jien ma narax il-Libja biss allura bħala mod kif insolvu din l-ixu ta' immigrazzjoni ma potenzjal ta' investiment għal pajjiżna, potenzjal fejn in-negozjanti tagħna jistgħu jibqgħu jinvestu għandi tant fiduċja fin-negozjanti tagħna. U rrid inkomplu noħloq opportunitajiet sħaħ imma għalhekk ikollok politika barranija b'saħħitha, għalhekk importanti li fejn tidħol immigrazzjoni inżommu din il-politika komuni għandu jkollna s'issa m'għandniex, s'issa għandna pożizzjonijiet kompletament kontrastanti fejn għandna l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista jgħid Malta mhux full-up, jien qed ngħid Malta hija full-up. Ejja naqblu fuq dan il-punt bażiku l-Maltin qed juru ċar xi jridu. Ma jistax ikollna ħniżjed il-Ħamru, il-Marsa, San Pawl il-Baħar, fost erja oħra li nħalluhom. Qisu ma titħossu l-pols tan-nies, ma tistax inti tinqata' min-nies u tgħidilhom mhux full-up, xi ġifieri tgħidilhom mhux full-up. Issa qed naraw mhux biss b'mod konkret li waqqafna l-waslet tal-immigranti, il-community policing f'dawn l-areas. Tisms mill-Marsa ħadd pjaċir il-kummenti tal-preżenza tal-pulizija, il-bidliet li qed nagħmlu. Iva, iż-żamma tal-ordni, dawn huma kollha temi kruċjali. Bekk nuru kemm aħna sensittivi lejn in-nies. Mistoqsija fuq tema differenti għat-tielet xahar konsekuttiv Malta kellha l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Jidher li l-ekonomija qed tirpilja u l-vouchers qed iħallu l-frott tagħhom ukoll. Kemm kienet importanti l-għajnuna tal-Gvern fl-eqel tal-pandemija? 45 miljun euro vouchers.
dak kien l-ammont komplessiv 44.6 miljuni illi qassamna mal-poplu tagħna. Kienet inċentiva ewlenija illi waslet għal konsum u waslet għal ħafna fiduċja kemm fin-nies tagħna kif ukoll fin-negozji. Waqt li ħadd ieħor għamel 3 xhur jiddibatti il-proċess ta' ħatra ta' kap ġdid għal partit tiegħu, aħna konna ffukati fuq kif se nkomplu infasslu l-politika ekonomika tagħna f'dan il-mument partikolari. Mhux biss f'dan il-mument partikolari, fil-parti tal-irkupru ekonomiku u lilin il-viżjoni ekonomika ta' pajjiżna għall-immedjat, għal-ġimgħat li ġejjin meta ħankunu f'fażi ta' rkupru ekonomiku u lilin il-fejn qed naraw il-pajjiżna ekonomikament jiżviluppa fl-10 snin illi ġejjin. Il-qat f'Malta, l-qat illum irnexxielna innaqsuh b'0.4%. Il-qat naqqasnieh. Fiż-żona euro bil-kontra tela b'0.8%. Mela trend li għandna f'pajjiżna bil-kontra ta' dak li hemm fiż-żona euro. F'pajjiżi Ewropej li għandhom l-euro il-qat jitla f'Malta jinżel. 1000 persuna li kienet qed tirreġistra l-impjieg issa sabet impjieg. Dan huwa il-frott tal-politika ekonomika ta' pajjiżna. Iba, ma waqax mis-sema dan ir-riżultat għaliex konna ffukati. Dan riżultat sabiħ ġi għaliex konna iffukati u konna nafu fejn sejrin. Ftaħna l-ewwel parti ta' Central Link inawgurajt il-proġett ftit tal-ġranet ilu, proġett li kien ilu pjanat fuq il-karta 60 sena. Mhux li tippjana jott, li tippjana jott. Li twettaq li inti tgħid jekk hemm proġetti li huma infrastrutturali meħtieġa iridu jsiru. Iżomm bilanċ mal-ambjent kruċjali għalli m'hemmx konflitt bejn l-iżvilupp infrastrutturali u l-ambjent anzi imorru flimkien waħda tikkumplimenta lill-oħra, imma ma tistax titkellem u ma twettaqat dak illi twiet. Għamilna tant miżuri f'daw l-aħħar 9 xhur ta' governanza tajba. Illi llum tema oħra li tqajmet waqt is-summit u anka flaqat fil-bilateral meetings li kellna il-tema ta' rule of law tas-saltna ta' dritt. Morna fuq quddiem nett u għadna maħna manna mhux tal-li m'għandniex problema llum bil-kwistjoni tas-saltna ta' dritt tal-li nippromovuha fuq quddiem nett u ngħidu pajjiżna ewlieni fil-fatt fil-mod kif ippromuova il-kunċett tas-saltna ta' dritt bidliet tanġibli illi għamilna cross the board f'9 xhur. Aħna bdilna l-qafas leġislattiv ta' governanza tajba f'pajjiżna u kburi ħafna fuq hekk. Fuq kollox iżda l-politika ekonomika ta' pajjiżna tiffoka fuq li nipproteġu l-impjiegi, li nipproteġu x-xogħol tan-nies, l-għajxien tan-nies. U hawnhekk kien kruċjali l-wage supplement. Wage supplement illi fih qegħdin ninvestu 30 miljun euro fix-xahar. Ma nużax il-kelma nonfqu, nuża l-kelma ninvestu. Għaliex qed ninvestu fl-għajxien tan-nies, qed ninvestu fl-impjiegi tan-nies u dal-investiment irrenda ħafna. U rrenda bil-fatt li n-nies baqgħu fl-impjieg l-irkupru ekonomiku se jkun wieħed ferm aktar u aktar faċli. Nipproteġu fuq kollox fl-imkien mal-impjiegi in-negozji tagħna. In-negozji tagħna li tant kienu reżiljenti f'daw l-aħħar xhur, tant urew kuraġġ għalhekk nidejna l-iskema tal-vouchers, għalhekk nidejna l-iskema tal-wage supplement fost inċentivi oħrajn, taqqat kollox flimkien u tara li pajjiżna mill-aspett ekonomiku f'mument diffiċli iva baqa' reżiljenti u reżiljenti ħafna. Ma kif stajna nagħmlu dan kollu? Għax id-domanda hemmhekk hija fl-aħħar mill-aħħar kif aħna stajna nagħmlu dan kollu? Għaliex jekk inti ma jkollokx finanzi fis-sod, ekonomija fis-sod, ix-xewqa li nagħmlu dawn il-miżuri kienet tkun qed hemmhekk. Imma ma kienx ikollna l-iktar ħaġa importanti biex tagħmilha, il-flus, il-finanzi. U dak laqal ta' dan il-gvern fl-aħħar 7 snin li bena finanzi fis-sod nafu xi writna fl-2013. Nafu xi writna, ara pajjiżna mill-aspett ekonomiku u fiskali kif kien fl-2013, kif ġibnieh fis-sena 2020. U kif irnexxilna nużaw dak li bnejna flimkien f'dan il-mument partikolari. L-investiment barrani, il-ġid illi ġab, l-ġenerazzjoni tal-ġid li kellna ħafna xogħol, ħafna impjiegi, ħafna investiment, il-mod kif imxiet il-proprjetà, kif imbigħat il-proprjetà. Il-mod kif il-pajjiż minn dak ix-xogħol kollu li ġi ġenerat daħħal idħul, ġabar it-taxxi. Min kellu r-responsabbilta u l-moralità fiskali li ħallas it-taxxi tiegħu, in-negozji tagħna iva ħallsu ħafna u ħafna taxxa. Iva,
flimkien mal-investiment li jagħmlu, mal-profitti li jagħmlu, ħallsu ħafna taxxa. U dak ippermettilna li nniedu dawn il-miżuri b'saħħithom kollha illi għamilna. Fuq kollox in-nies tajnihom il-konfidenza li jistgħu jonfqu, mhux biss bil-vouchers, il-vouchers kienet parti minna. U rajna l-uptake tagħhom il-mod kif in-nies użaw, utilizzaw il-vouchers, imma għaliex jafu li għandhom dħul minimu li hu garantit. Jafu li bil-weight supplement ix-xogħol tagħhom huwa garantit, hemm dħul li huwa garantit u tagħti s-serħan il-moħħ lin-nies l-inqas ħaġa li n-nies għandhom bżonn f'dan il-mument huwa li jinkwetaw fuq l-għajxin tagħhom, fuq l-inkam tagħhom għal għada, fuq kif ħajħallsu l-kera għal għada, fuq kif ħajħallsu l-kont tad-dawl u l-ilma, fuq kif ħajamlu x-xirja, dak huwa inkwiet. Jilli n-nies nibatilhom messaġġ sempliċi. Intom gawdu, intom ħudu ħsieb il-familji tagħkom, il-problemi insolvuhom aħna. Dak huwa d-dover tagħna għalhekk fdati min-nies biex immexxu il-problemi nerfgħuhom aħna, in-nies igawdu mill-ġid tal-pajjiż. U l-aħħar punt illi xtaqt nagħmel li din is-set nitkellmu aħna dwar kwistjoni li tmur lil hemm il-COVID. Din hija kwistjoni ta' x'filosofija għandu dan il-gvern għall-futur tal-pajjiż u x'filosofija għandu ħaddieħor. Mill-mod kif ippjanajna il-budgets tagħna, u ma nsemmi l-kelma budgets, mhux budget li ġej, it-tlet budgets li għaddew. Mistoqsija li dik. Mela mhux ħanidħol fil-budget li ġej. Ħammur fit-tlet budgets li għaddew għaliex għalkemm dan huwa l-ewwel budget uffiċjali tiegħi, fil-verità aħna nedejna 3 pakketti finanzjarji ta' inċentivi finanzjarji li kull wieħed minnhom huwa l-ewwel tgħid tista' sejħilhom mini budget, l-aħħar wieħed mhu mini budget xejn għaliex kellek fuq 900 miljun illi ġew investiti ma hija kwistjoni investiti fin-nies u fin-negozji tagħna mhux minn fuqha investiti. U għalhekk dil-kwistjoni ta' filosofija fejn inti għandek settur tax-xena politika tagħna, tal-plejers fl-arena politika tagħna. Illi l-missjoni jew l-ambizzjoni jew l-għenija tagħhom hija li jpinġu lil pajjiżna, li jikkonvinċu l-barranin li aħna l-iktar pajjiż korrott f'pajjiżna. U moħħhom biss suffukati biex jgħidu Malta maħmuġa u l-min beħsibhom jitfgħu il-ħabs, l-negozjanti huma nies li tittoqgħod inbiegħed minnhom. Din hija dil-fazzjoni partikolari l-ambizzjoni, il-filosofija politika tagħha. Aħna għandna filosofija kompletament differenti, il-filosofija il-politika tal-ġid, kemm se nagħmlu ġid lin-nies, kemm se nara lil poplu tagħna partikolarment min jista' l-inqas jitla l fuq. Mhux ħanajt illi min qiegħed fil-faxxa l-isfel tas-soċjetà se jirnexxilna ntellgħu il fuq kompletament hekk. Imma jekk ikollok l-ambizzjoni li l-żgħir tittaraħ tiela l fuq, ittellgħu. U dan se jkun budget illi niġi d-domanda tiegħek meta tagħmilili. Imma t-tema ewlenija tiegħu li l-żgħir itellgħu il fuq. Imma wkoll li nagħtu fiduċja lin-negozji tagħna li in-negozji tagħna ma nistgħux aħna nippruvaw nittimbrawhom bħala xi ħaġa negattiva. Negozji huma kruċjali għall-iżvilupp ekonomiku tal-pajjiż u għaldaqstant dan huwa gvern illi huwa kommess li jipproteġi n-negozji, jipproteġi l-impjiegi, jipproteġi l-min jaħdem fuq kollox imma aħna gvern. Jittider ċar li aħna gvern li nemmnu fil-pożittività, jien ma nħalli ebda negattiviżmu. Irrażżanni minn dak li nemmen fih. U stajna qridna f'dawn l-aħħar 9 xhur, stajt qrid, stajt għad x'kien jonqos jinqala, stajt għad ta' Mattix waqqas naħsibha. Ngħid illi dat 9 xhur kull esperjenza li ħadd minnhom għenitni biex inkun aħjar mill-bieraħ u biex għadha nkun aħjar millum. Ma ngergirx għax kellna 3 budgets jew mini budgets u s-sadeħ li narabaw. Ngħid li kull wieħed tani l-esperjenza biex il-budget uffiċjali li ġej nagħmlu aħjar. Ma ngergirx għax kellna Kunsill Ewropew wieħed f'wieħed minħabba l-Covid u affarijiet oħrajn. Ngħid kelli l-privileġġ li ninnegozjaw l-ikbar budget Ewropew għal pajjiżna s-7 snin li ġejjin li sejjin lil pajjiżna jutilizza dak il-fondi kollha biex ikollna Malta aħjar. U nagħmel li din hija l-perspettiva li nħarsu lejha. Prim Ministru qegħdin pass il-bot mill-budget u diġà tajt ħijie l-mistoqsija li forsi għandi imħejja għalik dwar il-pożittività. Imma qabel konna nitwerru meta konna nisimgħu il-kelma budget. Issa nkunu ninsabu ħerqanin biex naraw il-familji Maltin ikomplu jinċentivaw ruhom. Però semmejt ukoll budget ta' qabel, il-budget li jmiss se jkun wieħed pożittiv bħal dawn l-aħħar snin ta' qabel. Kieku ma jkunx pożittiv, ikun imur kontra l-filosofija ta' dan il-gvern. Għaldaqstant ir-risposta hija iva
se jkollna budget li huwa tajjeb jien ma ngħidx għax għandna ċirkostanza li għandna llum madwar id-dinja kollha. Dik se tiġġustifika li jkollna budget li mhux daqstant tajjeb daqs qabel. Il-budget se jkun wieħed pożittiv, se jkun wieħed tajjeb u se jkun budget li huwa intunat preċiżament maċ-ċirkostanza li għandna llum. Ġifieri se jkun budget targeted biex mhux biss ikollna żvilupp ekonomiku ma wkoll irkupru ekonomiku u b'mod targeted nolqtu l-aktar dawk is-setturi illi f'dan il-mument jeħtieġ li jiġu imwiesna. Fosthom insemmi lil min jista' lanqas fis-soċjetà tagħna, lill-pensjonanti tagħna. Hemmhekk se jkollna tema soċjali ta' dan il-gvern soċjalista bi prinċipji soċjalisti li jien tant kburi minnhom, illi meta ħajkollna dan il-miżuri targeted għall pensjonanti hemmhekk se jkunu l-aqwa konferma tar-ruħ soċjali tagħna. Il-miżuri li jolqtu lil dawk l-aktar li f'dan il-mument għandhom bżonn fosthom l-industrija tat-turiżmu. Nafu illi fil-waqt li f'setturi oħrajn irnexxielna nagħmlu l-mirakli ngħid f'dawn l-aħħar ġimgħat, is-settur turistiku mhux biss għaliex iċ-ċirkostanzi ta' pajjiżna, ma prinċipalment x'qed jiġri barra l-pajjiż kont Brussell. Brussell tara ajruport li hu vojt. Dawk huma realtajiet u saqsi l-leaders ta' kull pajjiż kollha min huwa dipendenti fuq it-turiżmu qiegħed ibati minħabba ċirkostanzi kif huma. Mela hemmhekk irridu naraw li fost il-pilastri ewlenin fil-baġit tagħna ikollna miżuri targeted għal dak is-settur. Il-proġetti nazzjonali, budget li jixpruna l-proġetti nazzjonali. Dan huwa gvern li semmejt il-proġett tas-Central Link aktar qabel hemm iżjed u iżjed u iżjed iridu jiġu bħala proġetti nazzjonali. Kruċjali li bħala gvern nibqgħu naħdmu b'din id-drive li nkomplu inwettqu l-proġetti nazzjonali ta' importanza strateġika għal pajjiżna li se jkunu qegħdin jollu l-kwalità ta' prodott li nofru bħala pajjiż anke għat-turisti nifisom. Aħna rridu nkunu kompletament ippreparati biex malli t-turiżmu jerġa' jiftaħ il-bibien tiegħu madwar id-dinja nkunu fuq quddiem nett u nidħlu tal-ewwel bi prodott eċċellenza biex iva jkollna turiżmu ta' kwalità f'pajjiżna u l-industrija iva jiena konvint li nerġgħu nqajmuha anke bidliet li hemm bżonn, imma jiena konvint li dan huwa settur li jerġa' iġib il-ġid lejn pajjiżna kif għamel fis-snin passati. It-titjib ambjentali, pilastru ewlieni ieħor ta' dan il-baġit. Nemmen ħafna fit-tema ambjentali bħala ewlenija fil-politika tal-pajjiż u din se tkun ukoll policy area speċifika fil-budget tagħna li se jkollha l-importanza tagħha. It-tisbieħ tal-pajjiż fost oħrajn biż-żamma tal-indafa. Sodisfatt bl-indafa f'pajjiżna mhux kompletament. Fadalx nagħmlu iva. Għamilna passi l qudiem, għamilna bidla b'saħħitha fil-policy ambjentali tagħna. Fejn tidħol indafa, għamilna wkoll fadalx nagħmlu iżjed. Nemmen li dan il-pajjiż kruċjali li jkun nadif importanti l-indafa li jkollna fit-toroq tagħna, fil-ġonna tagħna, fl-ibliet tagħna, kruċjali xi ħaġa sempliċi imma li hija importanti ħafna. Pilastru ewlieni ieħor jibqa' l-governanza. Nemmen fi għamilna ħafna f'dawn id-9 xhur, komplu ninsaħħu l-bidliet illi għamilna u iva nħarsu l qudiem il-governanza. Tibqa' l-bażi ta' kollox imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kif ħansarfu l-governanza tajba f'ġid għan-nies tagħna. Fi kwalità ta' ħajja aħjar dal-budget, it-tema ewlenija tiegħu tibqa' li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Awċin u tal-Maltin. Fl-aħħar nett, mhux kwistjoni ta' budget, eżatt, imma lan. Imma konfermajt li l-budget 2020 ħajkun budget tajjeb. M'hemmx dubju. Lan huwa li jkollna pajjiż li fih tirrenja l-għaqda nazzjonali. Imma nitkellimx f'termini ta' għaqda ġol partit, dik noħadha bħala l-ovvju. Għandna partit maqut, gvern b'tim konsolidat ta' nies naħdmu f'direzzjoni waħda minn nitkellem ola minn hekk, nitkellem f'termini ta' għaqda nazzjonali. Dan hu dak li jridu n-nies. In-nies ma jridux politika ta' firda, ma jridux diviżjonijiet. Aħna poplu ċkejken, tanqas minn 900,000 ruħ, poplu wieħed. Ejja ħalli nżommu dan il-kunċett tant importanti ta' għaqda. Ta' kif ħansarfu l-għaqda f'ġid tal-Maltin, f'ġid tal-Awċin, f'ġid taż-żgħażagħ, ħaddiema, pensjonanti, businesses u fuq kollox ma nxerdux politika ta' firda li jinsen kisser lilek u inti sta tkisser lili. Dik mhix il-politika li nemmen fiha. Jien nemmen f'politika ta' ġid għaqda li fuq kollox iva konnu poplu li nħobbu lil xulxin, poplu żgħir, valuri tant sbieħ, tant għandna affarijiet sbieħ f'dal-pajjiż. Ejja nkomplu naħdmu biex insaħħu dan kollu.
Prim Ministru, in-nisa fis-soċjetà. Qed naraw bosta nisa f'ħatriet f'karigi għolja u hekk għandu jkun. Tal-aħħar smajnik ukoll f'diskors li kellek fl-aħħar AGM tan-nisa Laburisti. X'qed jagħmel il-Gvern biex jiżgura lin-nisa ikomplu tilajn f'karigi għolja? Jien konvint bl-importanza li n-nisa f'pajjiżna jkunu qegħdin jokkupaw ruoli kruċjali f'dan il-pajjiż. Messaġġ b'saħħtu ndbagħat bil-ħatra tal-Avukat Ġenerali ta' Dr. Victoria Buttigieg ftit tal-ġranet ilu, aħna mhux nitkellmu dwar l-importanza tan-nisa, bil-fatti nuru li aħna konvinti. Ir-rappreżentanza fil-Parlament tagħna mis-sess femminili hija waħda konsistentement baxxa. Morru lura 1947 sal-lum nibqgħu b'numri konsistentement baxxi. Daqqa jkollna ftit iżjed nisa fil-Parlament, daqqa jkollna ftit anqas imma konsistentement baxxa. U għalhekk il-miżura leġislattiva illi ser irresqu l-qudiem għall-approvazzjoni tal-Parlament li tintroduċi dan is-safety mechanism, ma sejjaħlux safety mechanism, corrective mechanism, illi s-sess anqas rappreżentat ikun garantit numru ta' siġġijiet addizzjonali fil-Parlament biex toħloq dak li jissejjaħ snowball effect, jien nemmen li eventwalment dal-mekkaniżmu jaf jieħu żewġ direzzjonijiet. Jew ma jiġix meħtieġ iżjed. Jew jaf japplika bil-kontra. Tgħidli ma kemm qiegħed tiġri fil-ħsieb tiegħek. Ngħidlek li qed inkun nemmen li qed inkun fatwali. Qatt inħarsu numru ta' snin oħra. U dak il-mekkaniżmu jew ngħidu jkollu żmien fil-Kostituzzjoni tagħna u fil-liġi elettorali u nneħħuh. Jew jaf jibda japplika l-irġiel. Imma lek li jrid ikollna ma nistgħux nitkellmu iżjed, ejja naġixxu, ejja ndaħluh dan il-mekkaniżmu mill-elezzjoni ġenerali li jmiss ikun japplika, naraw l-andament ta' kif jaħdmu l-affarijiet, u mbagħad nieħdu li ma' direzzjoni se mmorru għaliha jew ma nħalluhx iżjed dan il-mekkaniżmu jew min jaf. Ikollna din ix-xorti, iva l xiex li ngħid li hija xorta għax ikun ifisser li l-mekkaniżmu ħadem, li l-mekkaniżmu ħadem. Imma ma tistax inti tgħid nemmen imma ma tattuax ċer tal-PBS, rajna. Prof. Carmen Samut li minn hawnhekk. Anke fis-strutturi tal-Partit Laburista. Fis-strutturi tal-Partit aħna ma ninsewx illi waqt li konna din nagħmlu riformi f'livell ta' gvern. Għamilna riforma sħiħa fil-Partit. President ġdid, ċer tal-Fondazzjoni Idea ġdid, deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit ġdid. Ir-riforma la segretarja tal-Eżekuttiv ġdida. Għamilna riforma holistika fil-Partit li għamilnija b'mod parallel mal-bidliet li bdejna nagħmlu fil-Gvern u għaldaqstantiva da żgur kienu 9 xhur fejn ħdimna. Għamilna biżżejjed fadal ħafna xi jsir. M'għandna l-entużjażmu, l-enerġija, l-ambizzjoni li nimxu l-qudiem, target nemmnu futur aħjar mhux għall-Partit biss, imma għall-pajjiż mod holistiku jien ma nħares lejn Laburisti u Nazzjonalisti, jien nħares lejn poplu Malti wieħed u maqut lil dawk li għandhom element ta' diżillużjoni bil-politika Maltija li forsi jħossuhom ma jappartienu għall-ebda partit politiku llum li huma diżillużi b'dak li qed jagħmel il-Gvern. Li huma diżillużi forsi b'kull forza politika oħra f'pajjiżna. Jiena ngħidilhom illi il-bieb ta' dan il-Gvern huwa miftuħ għal kulħadd. Il-bieb tal-Partit Laburista huwa miftuħ għal kulħadd. Għana partit inklusiv, partit li l-bieb tiegħu mhux biss miftuħ għal kulħadd. Jien immur għand in-nies, mhux nistenna li n-nies jiġu għandi, jien immur għand in-nies għaliex nemmen li dan huwa moviment b'saħħtu, moviment li jista' jkompli jikber, moviment li jilqa' ġo fih firxa wiesa tal-poplu tagħna b'idejat differenti, b'idejat ma naqblux fuq numru ta' punti, imma nikkonverġu fuq dak li huwa essenzjali, id-diversità sabiħa tant. Imma mbagħad nikkonverġu fuq il-prinċipji fundamentali, il-ġid li nixtiequ għan-nies, il-viżjoni ekonomika għal pajjiż fejn naraw il-pajjiżna 10, 15, 20 sena oħra, dak huwa sabiħ tal-moviment. U ma nibqgħux inħarsu iżjed f'termini ta' aħmar u ta' blu, u ta' blu ċar, u ta' blu skur, jew aħmar ċar, jew aħmar skur. Dak huma affarijiet li n-nies ma jridux jisimgħu dwarhom. U għalhekk dan il-kunċett ta' moviment li jinbeħsib ninkompli inwessaw kwartieri tal-Partit Laburista miftuħin għal kulħadd, gvern li jivvalu tal-kontribuzzjoni ta' kulħadd fuq kollox, il-kontribuzzjoni ta' idejat, tal-prinċipji fejn għandna morru bħala pajjiż, bekk ikollna verament ngħidu l-livell tal-politika tagħna, ma nqogħdux nitkellmu fuq ma iva fejn kien hemm bżonn ta' bidliet tal-governanza għamilnihom tajna l-aqwa prova
Xi stajt nagħmel iżjed? Irħejt numru ta' setat li ebda Prim Ministru ma kien joħlom li jneħħi. Tajna, ma nibqgħux nitkellmu u korruzzjoni u dak nibatu l-ħabs. U l-businesses tagħna maħmuġi ejja nitilaw, ninqalaw minn dil-politika tribali u intellaw il-livell il-fuq. Nixtieq nagħlaq b'din il-mistoqsija doppja, ftit ta' sigħat ilu ġi maħtur Bernard Gregg bħala kap tal-oppożizzjoni. Xi jmiss? Fil-waqt li jidher li għandna kap tal-oppożizzjoni li xellifa mat-taxman, mad-Dipartiment tat-Taxxa, xtaqt insaqsik int qatt kien hemm xi okkażjoni imqar waħda li ċħadd li inti Malti jew stħajt tgħid li inti Malti. Kultant qas nemmen illi dak li nibda nisma' jew nara ripetutament tistħi li inti Malti, aħna għandna xi nkunu kburin across the board li aħna Awċin u Maltin. Ma tarax, jien immur il-Kunsill Ewropew. Kif dejt fil-bidu, il-filosofija ewlenija gburi li jien Malti, bekk iġib ir-riżultati. Ara taħseb li dak il-budget li ġibna ta' aktar minn 2 biljun euro, id-doppju tal-budget preċedenti, ġibnieh għax tistħi li jien Malti. Titkun gburi li jien Malti. U dal-messaġġ ċentrali, aħna għandna problemi tek, titmur bihom, iftakar il-messaġġ ewlieni li għaddejt il-President tal-Kunsill. Jekk mhux se ningħataw din il-parti li qegħdin nitolbu għaliha, aħna maħniex inkunu lesti nagħtu il-kunsens tagħna biex jingħalaq dan il-budget. Mela nistħi għal xiex? Nistħi bil-governanza ta' pajjiżna meta għamilna dawn il-bidliet kollha, nistħi bil-poplu Malti, poplu tant reżiljenti, tħuli, karattru sabiħ, nistħi bil-ġmiel ta' pajjiżna, ta' żgur li ma mmurx ngħid illi jien Grieg. Jien ngħid li jien Malti u gburi. Lil minn hekk iżda. Insellem l-Adrian Delija tal-ħidma illi għamel fl-aħħar 3 snin. Insellem il-Bernard Gregg, nafu bħala kollega tiegħi mill-qorti. Insellem lu nawguralu fil-kariga ġdida illi daħal fija. Nistinħu l-okkażjoni biex nistiednu wkoll fil-kwartieri tal-Partit Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista sabiex hemmhekk inkunu nistgħu npoġġu bil-qiegħda flimkien u niddiskutu idejat, prinċipji, temi ewlenin li jistgħu jieħdu il-pajjiżna il-qudiem, temi li jikkonverġuna, mhux temi ta' firda, temi li jikkonverġu l-importanza taż-żewġ partiti politiċi flimkien, tal-gvern, tal-oppożizzjoni, temi li jaqduna u ngħidu hawnhekk jista' ma jkollniex qbil, imma hawnhekk jista' jkollna qbil fosthom fil-politika barranija tal-immigrazzjoni. Ejja jkollna qbil hemmhekk, ma nistgħux naffordjaw illi ma jkollniex qbil. Jiena nifhem li f'Jannar li għadda sal-lum hemm min elementi li jattakkawni. Mill-mument li nħtart bħala mexxej tal-Partit Laburista jattakkaw sal-lum jimminaw minn kullum kien jien mhux se nagħmel l-istess. Għaliex jien nemmen fil-politika tal-għaqda u fil-konverġenza tal-idejat li dan il-pajjiż mhux se mmexxuh il-qudiem billi ndaħlu żerrija tal-firda, imma billi ndaħlu l-għaqda. Dan u qed nagħmlu jien flimkien mat-tim tiegħi, flimkien mal-Kabinett, Ministri, Segretarji Parlamentari li qed naħdmu favur pajjiż wieħed. U dan huwa l-invit l-istedina li nagħmel lill-kap tal-Partit Nazzjonalista, l-eventwali kap tal-Oppożizzjoni, ejja impoġġu bil-qiegħda u naraw il-viżjoni tagħna, l-viżjoni holistika ta' fejn qegħdin naraw lil pajjiżna imur fis-snin illi ġejjin. Ejja niddibattu viżjoni, niddibattu idejat. Mhux niddibattu min se jkisser il-min, niddibattu min għandu, min joffri l-aqwa viżjoni għal dal-gvern, għal dal-pajjiż, għal poplu Malti u Awċi. Għas-snin li ġejjin, ejja niddibattu politika ekonomika, politika barranija, il-politika soċjali tal-pajjiż, il-politika ambjentali. Dan hu dak li rridu niddibattu. U għal daqstant nestendi dan l-invit min se joffri futur aħjar għal Malta li tant inħobbu. Grazzi ħafna, Prim Ministru, kien ta' pjaċir li nintervistak, il-komplement tal-ħadd tajjeb u nirringrazzja l-segwaċi kollha tal-istazzjonijiet One kif ukoll dawk li segwewna permezz tal-paġna ta' Facebook. Il-komplement tal-ġurnata tajba lil kulħadd, insellmilkom.